Il-kawża li fetaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sabiex l-isptarijiet pubbliċi jittieħdu lura mill-poplu għandha titkompla għax hi ta' importanza kbira. Din id-deċiżjoni ttieħdet mill-imħallef Silvio Meli wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Avukat Ġenerali u l-Awtorità tal-Artijiet kienu qalu li din il-kawża ma kienx valida għax ridet tkun preżentata qabel ma ġie ffirmat l-aħħar kuntratt. Fit-19 ta' frar li għadda, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fetaħ kawża biex l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li nataw l-Vitals Global Healthcare jinataw lura lin-nies. Min barra fil-konfront tal-VGH il-kawża nfetħet kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Avukat Ġenerali, l-Awtorità tal-Artijiet u l-Malta Industrial Parks. Adrian Delija kien qal li l-Oppożizzjoni se titlob lil qorti tiddikjara null il-kuntratt li l-Gvern Laburista iffirma ma' sidien anonimi tal-Vitals Global Healthcare wara li dawn tal-aħħar ma onorawx l-obbligi kontrattwali tagħhom. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet li se tkun qed tgħaddi ġudizzju wieħed fuq din il-kawża aktar milli toqgħod tisma' diversi talbiet. F'Diċembru li għadda l-operat tal-isptarijiet għaddant il-kumpanija Stewart. Fanqas minn sentejn minn kuntratt ta' 30 sena u aktar, Vitals ħadu 50 miljun euro. Kull ma sar f'dawn is-sentejn kienet it-tħaffir ta' ħofra kbira bis-swit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-avukati Jason Azzopardi u Edward De Bono qed jidhru għal Adrian Delija.